Il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana m'għandux idea meta sar jew jekk għadux se jsir l-aħħar pagament lil Stewart Healthcare. Dan ħareġ meta kienet iwieġeb domandi ta' Net News dwar il-flus li għadhom qed jingħataw lil Stewart min-naħa tal-Gvern bil-Ministru jfarfara totalment fuq il-Ministeru għas-Saħħa filwaqt li sostna li huwa ma jidħolx f'legaliżmi. L-aħħar payment li l-Gvern għamel lil Stewart meta kien? Sintendi issa ġiet terminata r-relazzjoni min-naħa tad-Dipartiment tas-Saħħa jħallsu sakemm kien dovut minn issa l-qudiem il-Gvern issa jibda jġor l-ispiża. Sakemm kien dovut? Jaraw eżattament min-naħa tal-Health meta kienet eżatt id-data li ftehmu fuqha, mbagħad minn hemmhekk sintendi il-payments il-qudiem jibdew isiru min-naħa tal-Gvern. Menti il-Ministru tal-Finanzi ma tafx ġifieri sakemm kien dovut, sakemm se tibqa' sakemm il-Gvern se jibqa' jħallas. Hija xi ħaġa legali din li tittiġi miftehma bejn ir-rappreżentanti tas-saħħa, jiena fl-aħħar mill-aħħar li nagħmel huwa li ngħaddi l-vot issa li jkun qed jagħmel il-Ministeru tas-Saħħa. Sintendi jkun qed iwaqqaf il-ħlasijiet lil Stewart, il-kuntratturi li jagħmilhom il-ġurnata se jkun qed ikompli jagħmel tajjeb għalihom il-Gvern ġifieri jekk hux tal-ikel jew inkella ta' affarijiet oħra, dak il-ħlas xorta waħda ser jibqa' joħroġ. Jiġifieri flok il-ħlas issa jibda jmur għand Stewart Healthcare issa jibda jmur għand il-kuntratturi individwali u l-Gvern xorta waħda ser jibqa' iġor l-ispiża tiegħu. Ġifieri jiena bħala Ministru tas-Saħħa xorta waħda ser nibqa' noħroġ dawk il-flus li kienu qegħdin jinħarġu. Net News fakkar lill-Ministru tal-Finanzi kif fl-aħħar jiem fil-Parlament huwa saħaq li l-mod ta' kif il-Gvern jonfoq irid ikun aktar għaqli u li ammetta li n-nies qed iħossu żieda fil-prezzijiet. Il-Gvern irid ikun iddixxiplinat aktar minn qatt qabel għal mod ta' kif jonfoq flusu. Jekk qabel kont immur nagħmel xirja s-supermarket u din kienet tiġi tiswa kull 15 mal-220 euro. Illum meta mmur nagħmel l-istess xirja tiġi tiswi 280, 290. U n-nies dan iħossuh. Iżda fl-istess waqt illi qed jitlob sagrifiċċji kellek membru tal-Gvern biftaħar illi kulħadd qed jitħanżer. Qalet li taħt Joseph Muscat kienet isiru x'niżirijiet, ġi ma jinkwetawx affarijiet. Huma affarijiet li kienet qed tgħidiju. Taqbel magħhom imma? Suppost ngħidlek. U taqbel li għandha tibqa' imma? Wara dak kollu l-ħareġ? Rożen Kutajer parti mill-grupp parlamentari. Ġu taqbel tibqa' imma? Nerġa' ngħidlek. Rożen Kutajer hija parti mill-grupp parlamentari. Fuq kummenti li qalet Rożen, naħseb il-kummenti li tajtkom jiena stess dil-ġimgħa rapportajtuhom tajjeb, għedtu u ġibtu l-opinjoni tiegħi fuq is-suġġett, m'għandix iktar xi nżid ma' dak li qed. U diversi domandi li għamilnilu l-Ministru baqa' jinsisti illi ir-risposta tiegħu kienet ċara. Qedtilna illi Rożen Kutajer dak id-diskors qalet hi, però bħala membru parlamentari laburista ma taħsibx li hija kredibbli ġifieri dak li qalet huwa veritier huwa minnu. Jiena naħseb fuq dak li qalet tajtkom l-opinjoni tiegħi dakinhar, il-mod kif irrapportajtuni ma kelli l-ebda problema bih, nibqa' mal li qed dakinhar. Intant, matul konferenza l-indirizza l-4 filgħodu, il-Ministru tal-Finanzi insista li l-Gvern qed iħejji sabiex iżid it-taxxa għal 660 kumpanija f'Malta li jdawru 750 miljun euro fis-sena bit-taxxa tiżdied minn 5% għal 15% filwaqt li t-taxxa domestika tonqos. Dan wara li skontu qed ikollu pressjoni qawwija min-naħa tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru mhux jeskludi li t-taxxa ta' 5% għal kumpanija barranin tiġi miżjuda sa massimu ta' 10%. Wasosna wkoll li matul is-snin tgħallem illi kumpanija li jkollha telf sostanzjali eventwalment ikollha tagħlaq. Madankollu huwa ċar li dawn il-kumpanniji mhux talli mhux jagħlqu iżda sansitra qed jikbru u jħadmu aktar nies, xi ħaġa li l-Ministru tax jifhem illi ma tistax tibqa' ssir.